Is-siġillat il-ftehim settorjali bejn il-Gvern u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, l-MUMN. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ffirmat il-ftehim għal 5 snin, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li l-professjonisti se jgawdu minn titjib fil-paga u possibiltajiet aħjar ta' titjib fil-karriera tagħhom. Il-Ministru Fearn qal li l-ftehim japplika mill-bidu ta' Jannar li għadda, inkluż iż-żieda fis-salarju. Qal li dawn il-professjonisti huma parti mis-suċċess biex is-sistema ta' saħħa ta' Malta ġiet ikklassifikata fost l-aqwa 10 fid-dinja. F'dawn l-aħħar xhur kellna t-tobba li lħaqna ftehim settorali magħhom u llum qegħdin niffermaw man-nurses. Irrid ngħid li dalgħodu kelli anke diskussjonijiet fuq it-telefon mal-Segretarju Ġenerali tal-UHM fuq l-ispiżjara u hemmhekk ukoll jidher li hemm bażi fejn kunu nistgħu nimxu l qudiem anke mal-ispiżjara. Miegħu ingħaqdet il-President tal-MUMN Marija Kutajjar li nnutat kif l-infermiera u l-qwiebel se jmorru tajjeb pakkett finanzjarju aħjar u opportunitajiet li jkomplu jiżviluppaw fil-karriera. Iktar ma' nurse jew midwife tkompli l-akkademja tagħha kif ukoll f'dawn il-kompetenzi iktar għandha ċans tipprogressa aktar malajr. Dak huwa waħda mill-fatturi li ħatolqod direttament lin-nurses u l-midwives, imma b'dan l-impatt se ħajġi milquh il-pazjent ukoll. B'tali mod li ovvjament jekk dawn se jkomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom u jiksbu dawn il-ħiliet, il-kura ħad tkompli tkun tal-ogħla kwalità. Il-Ministru Fearn spjega li fl-aħħar 5 snin l-infermiera żdiedu b'400 u fi ftit żmien se jsiru l-intervisti għal 150 oħra. Mistoqsi mill-ġurnalisti, il-Ministru Fearn qal li l-proġett tal-Iskola ta' Barts Fawdex mhix ġmielu.